Matul l-2022, l-att ta' negozji reġistrati f'Malta kien ta' 58,386. Dan jammonta għal żieda ta' 1253 negozju attiv meta mqabbel ma' 2021 jew 2.2%. Dawn ħarġu minn ċifri provviżorji tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. L-istess ċifri wrew li l-akbar qatt ta' negozji kien fil-kategorija tal-beħ bl-ingrossu bl-imnut u t-tiswija tal-vetturi, segwiti minn attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi u s-settur tal-kostruzzjoni. Skont l-NSO dawk li l-att ta' persuni li jaħdmu kien jilħqu ftit aktar minn 20,000 persuna matul l-2022, żieda ta' 5.5% fuq is-sena ta' qabel. L-NSO spjega li meta mqabbel mal-2021 in-negozji żgħar ħafna li jaħdmu sa' 9 persuni żdiedu b'2%, waqt li n-negozji żgħar li jaħdmu bejn 10 u 49 ħaddiem żdiedu b'5%. Fuq l-istess nota, negozji ta' daqs medju li jaħdmu bejn 50 u 249 ħaddiem żdiedu b'4.9%, waqt li negozji li ħadmu 250 persuna u aktar żdiedu b'11.5%. Matul is-sena li għaddiet, 69.1% tan-negozji attivi kienu ta' persuni li jaħdmu għal rashom u bisħubija. 28.6% kienu kumpaniji privati, filwaqt li aktar minn 2% kienu organizzazzjonijiet mhux għaqliq, kooperattivi, korporazzjonijiet, free jew imprizi konġunti.